Jekk jirnexxieli ngħin imqar persuna waħda tgħix aħjar, dan huwa diġà biżżejjed biex jiġġustifika d-don ta' ħajti. Kliem il-Papa Franġisku l-istorjiet tal-karità fosthom 42 soru li taw is-servizz fid-Dar tal-Provvidenza għexu matul ħajjithom kollha. Fost dawn is-Sister Annunzjata Cortis li f'Marzu talaq 105 snin u li dedikat ħajjitha għal persuni li sfortunatament għal snin twal is-soċjetà warbet, il-persuni b'diżabilità. Tispjega li s-sigrit tagħha u li qatt ma tażnet għattet ħajjitha taħdem u tistinka. X'inhu s-sigrit tiegħek imma? Naf, u jaf. Li mhux waħda beżżanija forsi ħafna. U dejjem ix-xogħol li kien xogħol fl-isptar, jiġifieri jew id-dar, għax id-dar bdejt mid-dar tax-xogħol u bdejna sillu sa snin ilu dejjem xogħol ġranet kollha ħalli ngħiduha kif Umli, tant li talbitna ma ntuwix importanza għaliex il-kamera se dejquha, tgħid li kieku kellha tmur lura terġa' tagħżel l-istess ħajja. Kuntenta bil-ħajja li għamilt? Ringrazzjaw l-Alla, ringrazzja l-Alla. Ma jiddispjaċinix. Kieku kolli nerġa' nibda ma kontx ngħid liha. Sister Netelija Bela tgħid li din il-ħajja dedikata għal ħaddieħor hija wkoll ħajja dedikata lill-Alla. Għalina hija fil-wiċċ tal-fqir, fil-wiċċ tal-persuna fil-bżonn naraw il-wiċċ ta' Alla. Filwaqt li Sister Lorenza Borġ tispjega l-emozzjoni li persuni bi bżonnijiet differenti japprezzaw il-ġid illi jsir magħhom. Daw ma jistgħux jgħidulek grazzi, però bil-ħarsa tagħhom, bid-bissima tagħhom qed jirrikonoxxu l-apprezzament li tagħmlilhom. Dak li aħna bħala sorijiet nagħmlu mill-aħjar li nistgħu hawnhekk, anzi our utmost nagħmlu iktar milli nifilħu ma' daw ir-residenti nħobbuhom ħafna wkoll. Il-ġimgħa filgħodu, fl-okkażjoni tal-50 sena ta' ħidma tas-sorijiet tal-karità fid-Dar tal-Provvidenza, il-Vigarju Ġenerali Monsinjur Ġew Galja għaddes qudiesa ta' ringrazzjament fid-Dar tal-Provvidenza stess.